Jena kont ngħix ġew flet tal-kera u bħalma qed jiġri issa il-kera tisplodi u ma nkunx nista' ma nistax ma stajtx nikri. Sitwazzjoni li qed jgħixu fiha bosta familji Maltin, hekk kif mhux qed ilaħqu mal-prezzijiet dejjem jolgħu tal-kirjiet. Bħal ħafna din l-omm li għandha żewġ tfal kellha tirrikorri għall-għajnuna tal-YMCA wara li spiċċat bla saqaf fuq rasha. Id-dar Niki Kassar toffri kien lil madwar 30 persuna li spiċċaw m'għandhomx fejn jgħixu. Tul is-sena u nofs din l-omm ilha fid-dar tal-YMCA ngħatat ħafna għajnuna. Imma tistqar li xorta waħda jibqa' l-fatt li jekk ma tkunx tafforda tħallas il-kera m'għandha mkien fejn tmur. Fil-fatt minkejja li din l-omm taħdem part-time tistqar magħna li xorta huwa diffiċli għaliha li tlaħħaq mal-ħajja. L-unika soluzzjoni li is-social worker u ftit għajnuna li hemm ili immur nerġa' ġo dan il-night shelter li rrid noħroġ tista' fil-għodu sa' 6 and if you're lucky you will find your bed. Dillhom is-sostni li f'Malta għadu jeżisti ċerta tabu fuq dawk in-nies li jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom. Għax ħafna jaħsbu li dawn ikunu waqgħu f'xi vizzju jew li jagħmlu xi ħaġa ħażina. Iżda dan żgur mhux il-fatt. Persuna tispiċċa homeless mhux għax tkun għażliena, iżda ma tkunx tista' tlaħħaq mal-għoli tal-ħajja. Homeless is a human being. Jiġifieri every human being irid ikollu l-ikel, xorb, saqaf fuq rasu. Fimt? Jiena I'm not homeless għax għamil xi ħaġa ħażina. Jew I'm not homeless għax I'm doing something wrong. Dan kulħadd jista' jiġi homeless, dan m'hemmx. Fil-YMCA dillhom tistqar magħna li sabet it-tieni familja tagħha. Sabet ħafna support f'kollox. YMCA is my second home. At night my second home għax I want my home. Fimt? Għajnuna sibt ħafna. Għax anki bit-tfal, I needed a psychologist, I got a psychologist, għajnuna bit-tfal għall-iskola, key working sessions kull ġimgħa, anytime you want to talk. There is no in the morning, afternoon or evening. When you want to talk, they're there. It-istqar li l-għajnuna li dawn in-nies jirċievu waqt li jkunu residenti f'din id-dar trid titkompla wara li dawn imorru lura għal ħajja tagħhom ta' kuljum biex b'hekk dak li jkunu ħadmu għalih ma jintilifx. Tkellimna mal-kap eżekuttiv ta' YMCA Malta Anthony Camilleri illi sostna li l-maġġoranza ta' dawk li jgħixu f'din id-dar huma Maltin. Huma joffru l-għajnuna kollha tagħhom lil dawn in-nies biex wara li jitilqu jkunu preparati għal dak li se jaffaċċjaw. Wara l-għajnuna li aħna nagħtu mhux dejjem huwa faċli li huma jsibu dak is-support u dik l-għajnuna hemm barra biex huma jimmuvjaw jisu lura fis-soċjetà. F'pajjiżna bħalissa hawn aktar minn 300 persuna li jinsabu bla saqaf fuq rashom. Buħud minnhom jirrikorru għal dawn it-tip ta' shelters.